Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra 75 każ ġdid pożittiv ta' COVID-19 bil-każi attivi issa jaqbżu s-700 każ. Il-varjant Delta jibqa' l-kawża ewlenija tal-maġġoranza tal-każi pożittivi. Il-virus ma xebax. U allura għalkemm jista' jkun li ġbajna nisimgħu bih, irridu xorta nibqgħu viġilanti, irridu nibqgħu għaddejjin, ma nistgħux nejgħu għax il-virus għadu ma jgħix. Fl-aħħar sigħat tħabbar ukoll illi fiequ 54 persuna oħra filwaqt li ma kienet reġistrata ebda fatalità. Bin-numru ta' persuni li tilfu ħajjithom kawża ta' dan il-virus jibqa' dak ta' 441. In-numru ta' persuni qed jingħataw kura fl-Isptar Mater Dei huwa dak ta' 34, filwaqt il-pazjenti rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva jibqgħu 2. Intant matul il-jum tħabbar li fost is-704 każi attivi hemm żewġ clusters fid-Djar Tal-Anzjani, cluster ta' 5 anzjani u cluster ieħor ta' 9 anzjani. F'dawn l-aħħar ġranet innotajna żvilupp kmieni imma li jista' jkun ġdid fejn qegħdin naraw għandna żewġ clusters ta' pazjenti ta' residenti fid-Djar Tal-Anzjani, allura nies anzjani, illi minkejja li huma mlaqmin ħarġu pożittivi għal coronavirus, għal COVID-19. Fid-dawl ta' dan l-iżvilupp minn nhar it-tnejn li ġej se jibda jingħata booster lill-anzjani kollha residenti fid-Djar Tal-Anzjani. Tħabbar ukoll li bħala booster se jkun qed jingħataw it-tilqima tal-Pfizer u tal-Moderna anke lil dawk illi ħadu l-vaċċin tal-AstraZeneca. Mill-ġimgħa d-dieħla wkoll se jibdew jintbagħtu l-inviti lil dawk il-persuni kollha li għandhom sistema monetarja baxxa. Imbagħad mill-ewwel ta' Ottubru din il-booster se tibda tingħata lil dawk kollha li għandhom aktar minn 70 sena. Fejn jidħol is-settur tad-divertiment mis-6 ta' Settembru se jsiru events bil-wifqa fl-apert li se jkunu miftuħa għal 100 persuna li huma mlaqma filwaqt li xorta għandha tintlibes il-maskra f'kull ħin. Mit-13 ta' Settembru mbagħad se jkunu permessi li jsiru stand-up events ta' mitruħ fil-magħluq. Dan filwaqt li d-distanza soċjali għal seated events ta' 100 persuna jew inqas se tonqos għal metru. Apparti dan kollu fl-aħħar ta' Settembru se jsiru pilot events li jpermettu numru akbar ta' nies b'inqas restrizzjonijiet fejn dawk li jattendu wara se jkunu obbligati illi jagħmlu PCR test. Dawn l-avvenimenti se jippermettu biex wieħed ikun jista' jippjana għal attivitajiet fil-futur.